U għanut li n-qodu niċċelebraw il-mitu l-eroizmu tal-konvoj ta' Santa Marija jekk itqallih qudiem l-atroċitajiet li qed isofru n-nies f'Gaza biex iwassal għal azzjoni konkreta. Sostnit dan il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono waqt avveniment fejn tfakkar it-83 anniversarju ta' Operation Pedestal meta il-konvoj Brittaniku wasal Malta mument kruċjali fl-istorja moderna ta' pajjiżna fejn wassal biex Malta tinħelles rebbieħa mit-tieni gwerra dinjija. F'indirizz li għamlet f'Pintowor fil-President għażlet illi taqqad dan il-moment storiku ma' dinja preżenti jekk kif in-nies f'Gaza qed jesperjenzaw kriżi umanitarja. Hija saħqet il-kuraġġ li l-Maltin uraw fl-erbajnijiet għandu jevolvi tul iż-żminijiet f'obbligu illi nitkellmu favur il-vittmi Palestinjani li jinsabu maqbudin fil-gwerra. Miriam Spiteri de Bono spjegat illi għal xejn sena wara oħra noqogħdu nfakru x'seħħ fil-passat u kif inħelsu n-nisa u l-irġiel mit-taqbit u minħal il-mewt. Hija rreferita għal gwerra fil-Vant Nofsani bħala massakru kontinwu tal-standards umanitarji. Il-President spjegat illi inutli illi noqogħdu nirrepetu l-mantra li l-Palestina tingħaraf bħala stat la darba ma titteħidx azzjoni. Hija sostniet illi aktar ma tippersisti din is-sitwazzjoni aktar jinħoloq sentiment ta' mibeda bejn iż-żewġ popli b'konsegwenzi orribli għal ġenerazzjonijiet futuri.